F'konferenza tal-aħbarijiet il-General Workers Union ippreżentat sensiela sħiħa ta' proposti li se tkun qed tressaq lil partiti politiċi billan li jsibu posthom fil-manifesti elettorali tagħhom. Il-proposti tal-Union huma maqsuma fuq 5 oqsma ċentrali: l-ekonomija, il-qasam soċjali, il-qasam industrijali, is-settur pubbliku u l-Unjoni Ewropea. Is-Segretarju Ġenerali tal-General Workers Union Tony Żar fisser kif dawn il-proposti qegħdin hemm biex ikunu mħarsa l-interessi tal-ħaddiema, pensjonanti u l-familji tagħhom. Fost l-aktar proposti importanti li fih dan id-dokument insibu suġġeriment biex il-kola tkun aġġustata kull 6 xhur u mhux kull sena. Għandhom ikunu wkoll indirizzati l-anomaliji fil-pensjonijiet u jitnaqsu l-kontijiet tad-dawl u l-ilma. Il-proposti tal-General Workers Union jitrattaw ukoll il-paga minima nazzjonali u kif din għandha titlaq għal livelli li permezz tagħha wieħed ikun jista' jgħix ħajja deċenti. Tony Żar appella lil partiti politiċi biex jiflu sew dawn il-proposti waqt li tenna li l-Union se tkun qed tagħti l-appoġġ sħiħ tagħha lil dak il-partit li implementa l-proposti mresqa minnha. Saħaq li dak il-partit li inkludi dawn il-proposti fil-manifest tiegħu għandu jonnorhom u mhux iwettaq bil-maqlub ta' dak li jkun wiegħed lil ħaddiema. Żar qal li dawn il-proposti kienu mħabbra kmieni billan li l-partiti jkollhom iċ-ċans jarawhom u mhux ġew mħabbra meta jkun tard wisq.